bdejt it-triq. Immissa li tlat jien żgur ma nieqaf. Għavolja x'intob naf qudiem insib ċerta li ħanasal fej irrid. Donnu l-ħin qed jippruvani għax dal-ġen jieħu gost jarani. Fil-ħajja jien tal-lim biex ma naġġiex l-ostak li żgur ma jfixklunix. Ħajti nagħmel dak li rrid ma tlumunix. Pass ħin ma naħlix naf fil-ħajja le mhix bħal kuntratt. ċerta minn dal-passaġġ li bat kieku minkom smajt jien ma wasalt qatt. Pass nimxi triq biex inwettaq li nixtieq. Imxejt kemm kont imxejt għax ħilti tajt. Xi drabi lura mort għax qalbi tajt. Xammart il-kmiem għamilt kuraġġ bqajt intera tul il-vjaġġ. Donnu l-ħin qed jippruvani għax dal-ġen jieħu gost jarani. Naf il-ħajja le mhix bħal kuntratt. ċerta minn dal-passaġġ li bat kieku minkom smajt jien ma wasalt qatt. Pass nimxi triq biex inwettaq li nixtieq. Minn tant xorti għaddejt u kemm hu ġie ħassejt. Fl-aħħar kollox insejt għax mill-ġdid jien erġajt bdejt. Fil-ħajja jien tal-lim biex ma naġġiex l-ostakli żgur ma jfixklunix. Ħajti nagħmel dak li rrid ma tlumunix. Pass ħin ma naħlix naf fil-ħajja le mhix bħal kuntratt. ċerta minn dal-passaġġ li bat kieku minkom smajt jien ma wasalt qatt. Pass nimxi triq biex inwettaq li nixtieq. Jien nimxi triq li nixtieq. Bonici rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza, u xek. Eżatt. Isma, kurzita, naf li ħafna mill-kantanti d-dumu tippreparaw għal-jom. Għal dan il-konkors, minn kemm qabel bdej? Ovvjament, hemm ħafna preparamenti xisiru, mhux biss mill-lat ta' performance fuq il-palk, però anki preparamenti fuq il-bies. U allura ovvjament trid tibda tipprepara minn qabel, jiġifieri jkun hemm xhur, Pero ma kienx l-ewwel darba inti korreġini u xek li qed ħadd sem fil-KKI biex ngħidu hekk anki meta kont iżgħar. Kont ħadsem fil-kategorija ta' talent żagħżugħ. Is-sena eżatt naseb 2004, ma nafx eżatt is-sena kont klassifikajt fl-ewwel post bil-kanzunetta fil-bnadar fidejna. Mbagħad għal dawn l-aħħar 3 snin kont qed nieħu sehem fil-kategorija ta' talent stabilit. Infatti il-kanzunetta li għadni kif kantajt hija l-kanzunetta Pass Pass li fil-fatt kont kantajta fl-2016, klassifikajt fir-raba post. Mbagħad is-sena ta' wara kelli kanzunetta oħra, mbagħad is-sena kelli l-pinna. Bqajt minn sena l-oħra tibqa' tinvesti biex kemm jista' jkun terbaħ it-titlu mhux hekk? Isma' il-futur lejn xi tħares, hemm xi ħaġa li isma' pjanat? Ovvjament nkompli nkanta u nistudja l-kant għaliex naħseb hija importanti ħafna, edha wkoll fit-tielet sena fl-università. U allura naqa' biżi imma bejn skola, bejn kant, bejn sfin, nipprova kemm jista' jkun nibqa' naħdem fuq dawn l-affarijiet li fil-verità veru jogħġbuni. Min hu l-kantant jew kantanta jew grupp ta' kantanti li huma l-idoli tiegħek? Hemm ħafna kantanti, naħseb l-iktar persuna li nammira huwa Freddie Mercury li llum huwa mejjed għaliex kien persuna bil-abilitajiet vokali impressjonanti u showman kbir. Allura naħseb l-iktar kantant li nammira fil-verità li ovvjament sa ħallina imma.
Grazzi mill-qalb jiena nawguralek li jkollok suċċessi kbar kemm fil-KKS li innexxilek tuħu titlu kif ukoll f'konkorsi oħra u fil-ħolm li għandek fil-futur. Grazzi mill-qalb il-sera hawnhekk ħanħallu f'idej Toni li jidej jinsab dejla Ġipriet.